F'Għawdex il-President George Vella tenna l-appell tiegħu biex bħala pajjiż nitalbu nħarsu lil hinn mill-pika politika nkella se jibda jieħel il-pajjiż, appelli li twassal fl-isfond tal-fatt li l-pajjiż jinsab 3 xhur nofs biss bogħod mill-ħatra tal-President tar-Repubblika li jmiss. Sa nerġa' nagħmel l-appelli għamiltna l-erba' fil-Palazz il-Belt biex bħala pajjiż nitalmu nħarsu lil hinn mill-pika politika nkella ser jibda jeħel il-pajjiż. Morru lem il-bidla mill-pika politika u naraw f'ċertu każi l-interess nazzjonali l-ewwel u qabel kollox. U da qed ngħidu għaliex kif diġà qegħdin biss 3 xhur u nofs mill-ħatra ta' President tar-Repubblika li jmiss. Fl-aħħar tad-diskors tiegħu fl-okkażjoni ta' Jum ir-Repubblika, l-President Vella qasam il-ħsibijiet tiegħu dwar il-ġejjieni u l-isfidi li l-poplu Malti u Għawċi, speċjalment iż-żgħażagħ, ser ikun qed jaffaċċja fi żmien li ġej. Il-President tenna l-fiduċja tiegħu fil-Maltin u l-Għawċin illi bl-għaqal u l-kapaċitajiet dejjem kisbu riżultati u laħqu miljiet importanti. Il-President irrefera mill-ġdid għall-ostakli li ltaqa' magħhom biex imexxi l quddiem il-proċess tal-konvenzjoni dwar it-tibdil mixtieq fil-Kostituzzjoni. Apparti minn hekk il-President Vella irrefera l-irwol ta' President illi jiddependi mill-kooperazzjoni ta' ħafna entitajiet. Intant meta għamel referenza għas-sitwazzjoni internazzjonali, George Vella tenna l-kundanna bla ebda riservi għal qtil ta' nies innoċenti jagħmlu min jagħmlu u għamel talba sinċira biex min bħalissa għandu s-saħħa f'idejh iwaqqaf il-massakru li għaddej ta' nies innoċenti b'mod partikolari tfal.